14 żagħżugħ u żagħżugħa b'diżabilità li ħadu sehem fil-programm tal-ETC Job Bridge illum qegħdin fid-dinja tax-xogħol. Dawn id-dettalji ngħataw waqt qogħda ta' ċertifikati lil dawn iż-żgħażagħ fil-Berġa ta' Kastilja. Job Bridge nieda bil-għan li b'taħriġ fuq bażi personali iż-żgħażagħ jitalmu l-ħiliet neċessarji biex ikunu indipendenti. B'hekk awtomatikament ikunu tiżidu l-probabilità li jkunu impjegati. Miżura tal-budget dawk il-kumpaniji li mhux se jħadmu 2% tal-ħaddiema b'diżabilità se jintalbu jagħmlu kontribuzzjoni €2,400, dan għal kull persuna diżabbli li suppost qed iħadmu. Klajt Karwana, ċermen tal-ITC qal li l-kontribuzzjonijiet ġenerati minn din l-inizjattiva se jinġabru Fond Nazzjonali għall-Integrazzjoni ta' persuni b'diżabilità. Dan għax jidher biċ-ċar li l-integrazzjoni tagħmel differenza kbira. U nibqa' sossej biex naħdem iżjed. Bħalissa mixja tajba fuq ix-xogħol. U ġieli xi kultant nagħmel fotokopi u niskenja tal-invoices biex nibgħat lill-manager bħala email. Il-Ministru għax-xogħol Evaris Bartolo sostna li biex aktar nies b'diżabilità jintegraw irwieħhom fis-soċjetà hemm bżonn li tinbidel il-mentalità speċjalment fost min jimpjega. Dan anke fid-dawl li 96% tal-persuni b'diżabilità għadhom ma jaħdmux. Marti Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat appellat l-impjegati biex ma jqogħdux lura milli jagħtu opportunitajiet lil dawn il-persuni u ddeskriviet dawn il-programmi bħala bżonjużi ħafna. Kien bżonjuż ħafna għax ovvjament ħafna mill-employers meta inti għandek azienda u trida li tirnexxi ħafna employers għatu każ li ovvjament ikunu effiċjenti għall-aħħar biex kemm jista' jkun il-proġett tagħhom irendi. Però il-fatt li inti timpjega persuna li għandha abiltajiet differenti, inti f'dan il-każ għandek a win-win situation. Dawn in-nies huma kapaċi jagħmlu xogħol bħal ħaddieħor